Waqt żjara fil-fabbrika tal-farmaceutika Siegfried fiż-żona industrijali ta' Ħalfar, il-Ministru Tonio Fenech iġġustifika s-service charge ta' €3.50 fuq il-kiri tal-art għall-fabbriki. Qal li biex iż-żoni industrijali ikunu bla trapp wieħed irid iħallas u għalhekk li l-Gvern introduċa din il-miżura. Huma jridu wkoll kwalità hemm barra għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak it-trapp hemm barra irridu jnaqsuh milli jidħol hawn ġew. Iż-żieda fis-service charge kienet ikkritikata mit-tliet kapijiet eżekuttivi tal-kumpanniji Tolly Products, Playmobil u Trelleborg li taw twissija ibsa lill-Gvern li jekk se jkompli jimponi l-piżijiet fuq l-industrija se jkun diffiċli ħafna lihom li jespandu u li jsir aktar investiment f'Malta. Minkejja dan għall-Ministru Tonio Fenech il-kwistjoni tas service charge mhijiex issue. Nassigurak li mhix l-issue. Il-Gvern injora l-appelli li sarulu u fil-budget ħabbar li se jdaħħal service charge fuq il-kiri tal-art tal-fabbriki ta' €3 għal kull metru kwadru. Il-Partit Laburista permezz tal-kellim Laburista l-Industrija Chris Cardona kien ressaq mozzjoni fuq iż-żieda fis-service charge. Il-Partit Laburista talab lill-Gvern biex jirtira din il-miżura għaliex ser tkompli titfa' aktar piżijiet fuq l-industrija. Intant waqt iż-żjara fil-fabbrika tal-farmaceutika Siegfried, il-plant manager Vittorio Giromini tkellem dwar it-twaqqif tal-kumpanija f'pajjiżna lura fl-2004. Il-fabbrika li timmanifattura l-pilloli timpjega 80 ħaddiem.